Il-Viċi Prim Ministru Chris Fearn ma jiċħaġ li hemm politiku li qed jissemma bħala wieħed mill-persuni involuti fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Affaċċjat bid-domanti ta' dan l-istazzjon, Chris Fearn wieġeb biss li m'għandu ebda informazzjoni. M'għandix informazzjoni, jekk għandekx informazzjoni inti nitolbok li tgħaddi lill-pulizija. Fl-aħħar sigħat ħarġu diversi rapporti li jindikaw kif hemm politiku involut f'dan l-assassinju u li qed jissemma mill-istess nies li splodew il-bomba mal-karozza tal-ġurnalista. Ftit ta' xurilu kien issemma wkoll li hemm ex uffiċjalu politiku għoli fil-Partit Laburista li wkoll issemma mill-Koħħu. Din id-darba brabta mal-attentat tas-serqa mill-HSBC fl-2010. Sa Novembru li għadda l-Koħħu kien għadu ma qalx lill-Pulizija dwar min qed jitkellem. L-informazzjoni li ta' il-Koħħu lill-Pulizija jidher li tirreferi wkoll għal diversi reat maġġuri li seħħew fl-aħħar 10 snin.